Li kieku ma kienx għall-intervent tal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat, il-Gvern kien jispiċċa ma jikkonsultax ma laqdiet fis-settur. Hekk stqar il-kap eżekuttiv tal-Kunsill Mauro Paċ Paraskandalu f'kumment lil Net News wara li għexieren ta' organizzazzjonijiet volontari appellaw lill-Gvern biex jirtira l-avviż legali li kien se jfisser żieda qawwija ta' xogħol minkejja li dawn jitmexxew minn nies volontieri. Il-messaġġ li l-Kunsill irċieva fil-laqat u anke bil-korrespondenza mingħand laqdiet tal-volontarjat huwa li dawn uħud mill-aspetti tagħhom ħajkkawżaw peace u għalhekk allura qegħdin naraw x'inhuma dawn l-aspetti partikolari biex ikunu indirizzati u jsiru rakkomandazzjonijiet biex dawn jiġu ittranġati. F'Lulju tas-sena li għaddiet, il-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat kien diġà ġibed l-attenzjoni fis-sqarrija li ma natax biżżejjed żmien jikkonsulta ma laqdiet fis-settur. Issa li għexieren ta' organizzazzjonijiet ikkritikaw lill-Gvern għal mod kif baqa' ma konsultax magħhom, is-Sibt ipprova jbiddel id-diska u qal li se jkun qed isegwu mill-qrib il-proposti tas-settur. Iżda jidher li l-Gvern ħadin id-deċiżjoni wara li l-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat organizza 4 laqgħat virtwali li matulhom ipparteċipaw kważi 200 għaqda biex ikun ippreparat rapport bi proposti. Kien inizjattiva tal-istess Kunsill tal-Volontarjat illi għax-xahar ta' Frar nidejna 4 laqgħat mas-settur li kien hemm prattikament kważi 200 organizzazzjoni li f'daw l-4 laqgħat ipparteċipaw u kontribwixxew u għamlu l-kummenti tagħhom biex jinformaw kif dawn ir-regolamentazzjoni kemm tal-public collections u kemm ta' charity shops jistgħu jimpattawhom. Fil-waqt li tenna li jaqbel mal-importanza li jkun hemm trasparenza u kontabilità f'dan is-settur ukoll, Mauro Paċ Paraskandalu wiegħed l-appoġġ tiegħu u tal-membri tal-Kunsill biex il-ħidma tal-organizzazzjonijiet volontari ma tkunx imxekkla b'nuqqas ta' prattiċità u b'aktar pis ta' spejjeż u bżonn ta' aktar riżorsa.